Flukanda Lussuża ferm il-bot mill-kondizzjonijiet u tbatijiet li kollhom jgħixu jgħaddu minnhom persuni soġġetti għal traffikar matul il-jum pajjiżna tella konferenza internazzjonali fuq il-problema ta' traffikar uman. It-traffikar uman jeżisti għal diversi raġunijiet fosthom għal raġunijiet sesswali. There is a problem in terms of demand. Like we have a demand, a need for sex workers. We have a demand for that. Dan huwa Maurizio Albahari mill-Università ta' Notre Dame, wieħed mill-kelliema li tkellem f'din il-konferenza u li appella leġiżlazzjoni aktar b'saħħitha biex tkun meluba din il-problema. Rapport li sar mill-Ġnus Magħquda fl-aħħar ta' Ġunju jikkonferma li Malta hija sorsu destinazzjoni għall-għadd ta' nisa u tfal Ewropej soġġetti għal traffikar uman. Spikka l-ilment ta' Francisca Milleri Cassar, lecturer fl-Università ta' Malta li wettqet studju fuq dan is-suġġett fejn saħqet li vittmi ta' traffikar ta' persuni mhux qed jingħataw il-vuċi biżżejjed biex tkun indirizzata din is-sitwazzjoni. Il-fattur l-importanti li sibt hija that they have no voice in Malta, fis-sens li l-integrazzjoni tagħhom hija limitata ħafna meta ifittxu xogħol ħafna drabi jkunu sfruttati, jiġifieri ma jtuhomx paga kif suppost, però l-integrazzjoni tagħhom hija ftit li xejn. U allura dik toħloq dak li ngħidu aħna faqar kemm soċjali kif ukoll finanzjarju. Ir-rapport tal-Ġnus Magħquda jgħid li f'Malta hawn mal-2000 immigrant irregolari li għax huma vulnerabbli jistgħu jispiċċaw vittmi ta' traffikar uman. L-istess rapport jinnota li l-qrati ta' Malta jagħtu sentenzi baxxi fejn jidħlu każi ta' traffikar uman. Informazzjoni li ngħatat fil-Parlament turi li s-sena l-oħra l-Pulizija ma proċeditx kontra ħadd fejn jidħlu każijiet ta' traffikar uman.